Wara ġimgħa li fiha rreġistrajna 12 każ pożittiv fil-bidu tal-21 ġimgħa ma ġie rreġistrat l-ebda każ ġdid ta' COVID-19 fost 1085 swab test li saru. B'hekk, il-każi attivi baqgħu 12 hekk kif ħadd ma fiq mill-coronavirus fl-aħħar 24 siegħa. Sa mis-7 ta' Marzu f'Malta u Għawdex b'kollox ġew irreġistrati 686 każ pożittiv mill-COVID-19. B'kollox fiequ 665 persuna filwaqt li pajjiżna ġarrab 9,000 mill-coronavirus sa mit-8 ta' April li għadda. Il-ġimgħa is-sit netnews.com.mt ikkonferma li wieħed mill-każi li fl-aħħar jiem instab pożittiv huwa ta' ħaddiem fil-qasam tas-saħħa impjegat fl-Isptar Monte Carmeli. Jirriżulta li dan il-ħaddiem mara x-xogħol u allura mal-ewwel ittieħdu prekawzjonijiet sabiex is-sala sħiħa fejn jaħdem tinżamm magħluqa biex isiru t-testijiet neċessarji. Il-Gvern fl-ebda ħin ma ċaħad din l-aħbar. Sfortunatament fl-aħħar jiem assistejna għal żidiet fin-numru ta' persuni li ttestjaw pożittiv u reġa' kellna każijiet ta' trasmissjoni lokali li ħafna minnhom kienu każi sporadiċi illi mhux neċessarjament marbutin mal-ftuħ tal-ajruport. Fl-ewwel 3 ġimgħat ta' Lulju mill-ajruport diġà għaddew 84,000 persuna. Dan hekk kif bħalissa ir-rata ta' trasmissjoni tal-coronavirus tinsab fil-livell ta' 0.6. Dwar dan, il-Ministru tas-Saħħa Chris Fearn saħaq li sakemm jibqgħu miftuħa l-portijiet se jibqgħu jiżdiedu l-każijiet. Imma l-portijiet tagħna huma miftuħin bil-fors ħajkollna u l-pandemija tad-dur mad-dinja bil-fors ħajkollna każijiet oħra l quddiem. Huwa kienet jitkellem waqt intervista fuq Newsbook fejn saħaq fuq l-importanza li n-nies imorru jittestjaw lilhom infushom sabiex jiġi kontrollat it-tixrid tal-virus. Intant, tħabbar ukoll il-Gvern neħħa restrizzjoni li daħlet fis-seħħ f'Mejju li għadda dwar it-tipjib li kienet parti mill-protokolli li tfasslu meta r-ristoranti reġgħu fetħu wara l-pandemija tal-COVID-19. Dan l-avviż legali kien jipprojbixxi li jsir tipjib jekk ma jkunx hemm minn tal-anqas 10 metri minn fejn ikun servut l-ikel. Issa dan l-avviż legali m'għadux fis-seħħ.